Fl-studio, l-intervista tal-lum Gino. Lodba tajba, Gino Lombardi. Prezentatur, attur, direttur, autur. Jina naħseb f'kull qasam. Dik tkun ġofik, jini li minn meta konzej, prezentatur reċentement, issa bdejt namel għal-volja, kont namel fuq stazzjoni ieħor program simili ħafna għedna fuq radio bħalissa. Però il-ħajja tiegħi jiena moħħi dejjem jewden fuq x'se nikteb iktar. Eżatt, jekk nafejn ktib, ċinema, ktib, radio, ktib, xogħol. Il-ktib dejjem jgħetem dan nitkellmu dwar l-aħħar dan li ma ktibu. It-tmin wieħed. It-tmin wieħed dik li tisaqsik. It-tmin ktib blaħtija. Blaħtija. Dak sena ilu bħal dasbin sena kont ħriġt ktib jismu Bla Isem. U tant intlaqa tajjeb, tant talbuni n-nies biex inkomplih li kont diġà bdejt nikteb xi ħaġa oħra kelli nitlaqa u nikteb dak. U għalkemm huwa sequel tiegħu ta' Bla Isem, blaħtija jista' jinqara waħdu totalment. Tista' taqra lilu biss, tista' tkun rajt Bla Isem qablu u tista' taqra Bla Isem warajh. Għax il-mod kif spiċċajtu Għadnuru promo tijaw fil-fatu kolla minn għetjera television palissa. Tista tina idea dwar xinu? Il-punt ewlieni tal-istorju huwa l-elitizmu. Illum elitizmu xinu? In-nies tamni ħerom mxammar li jippretendu li n-nies tal-familja tagħhom ma jitħaltux ma' nies ta' gradi inqas. ħaġa li għadha teżisti illum stess u nħabtu wiċċina magħha ta' kuljum. Hija l-istorja ta' il-ġrajja tar-romanz fuq. Hemm Lara il-karattru ewlieni li kellna fi Bla Isem li eżatt qabel ma jkun se jiżżewweġ it-tifel tagħha iċċempilla mara li tgħidilha li trid tkellimha. Urġenti fuq ħaġa importanti ħafna. U l-għada tat-tieġ insibu lil Lara u missiera Ralf qegħdin ġon il-post fejn qabel kien hemm il-villa tagħhom u jistab katavru ta' tarbija. U nieqfu hemm aħjar fuq l-istorja. Mbagħad tiżviluppa l-istorja. Eżatt, hemmhekk instab. Huwa thriller isu jew xinu detective xinu? Thriller, huwa thriller. Issa tikteb fuq ħajja vera, għamin tikteb fuq stejjer vera, tikteb? Le, meta qed tgħid ġrajja vera, qed tgħid ibbażata fuq ġrajja vera, għax l-esperjenza tal-ħajja dejjem jgħalmuk. Pereżempju, jiena kull storja li ktibt hija ambjentata fil-ġurnata li qed ngħixu fiha, kważi minn barra paniku romanz li huwa futuristiku. Qed tara x'ġara f'Malta fit-2025. Sawa, dak storja taħraq ħafna. Imma ktibt fuq droga, ktibt fuq grammi, per eżempju fuq droga, jekk ktibt fuq violenza domestika, ħafna affarijiet. Dejjem nipprova nżomm intella tema li l-inqas tkun qiegħda fuq il-fom minn nies biex iġibhom iktar aware tagħha. Sawa. Well, dan huwa l-ktib fil-fatt u sibt tixtrih minn diversi u jienet kemm dom tiktbu dan? Ktibtu u meta tikteb dik bil-lejl, nħobb nikteb ħafna bil-lejl jien. Sawa. Ġieli nqum fit-tlieta ta' filgħodu, fis-sadej ta' filgħodu. Il-muża jgħidulha dik? Tiġik il-muża. Jew disciplina, il-muża. Muża, inti ma tistax taqbad tikteb xi trid. Jiena ġieli nagħmel sigħat jew ġranet tħares lil kompjuter ma tistax tikteb kelma. Mbagħad sar il-ħin 10 minuti oħra li timmur x'imkien u tiġini idea. Allura jkollok tiktibha ta' malajr kemm tneżżel il-punti tagħha u mbagħad tiżviluppa meta jkollok iżjed ċans. Niftakar meta kont żgħir kont ġod il-band u kont nikteb il-lyrics, jien kont nikteb fid-dlam. Tiġik tajtilla tajba dil-linja tajba. Allora niktibha jkolli notebook lest. Mbagħad tipprova taqra fil-għodu. U mbagħad fil-għodu narħana xi ktibt. Ktibt xi ħaġa. Imma dak is-sabiħ tiegħu xek. Jiena ir-raġuni għaliex nikteb għax di importanti li nibda. Hija biex inħajjar in-nies jaqraw bil-Malti. Aw ħafna nies li anke it-tfal tagħhom qatt ma jarawhom jaqraw u jippretendu li t-tfal jaqraw.
L-eżempju jkaxkar jgħid il-Malti, mela jekk inti it-tfal tiegħek tridhom jaqraw, tihom eżempju billi inti dejjem għandek ktieb f'idejk. U min jgħid li ma jħobbx jaqra, mhux għax ma jħobbx jaqra, għax qatt ma ġietu storja tajba f'idu. Jiena naqra ħafna wkoll. X'inhu l-punt? Jekk inti l-istorja jinġri naqra kotba ta' awturi kbar barranin, pereżempju, li jekk wasalt pereżempju ktieb prominenti, wasalt 200 paġna u l-istorja da ma bdietx. Li ma jistax ikun. Tifhem, l-istorja da mhux ma bdietx, għadha ma ġibditekx li tgħid. Wara 200 paġna. Mhux hekk. Allura inti kull jiena nikteb nagħmel mezz li kull paġna ġalek tqalleb għal paġna ta' wara. Nikteb chapters osra apposta u tipa ftit ikbar minn normal. Sewa. Imma ovvijament l-aħħar mistoqsija ovvijament inti ma tiktibx għat-tfal, ovvijament inti tikteb. Minn 15 sena l-fuq. 15 sena l-fuq, dik li tinsaqsik. Sa 150 sena. So, għandek. Ġino, ħanifqu għaw. Bħaj diġaġi dwar Chelsea biex ma tkunx. Chelsea sajden tajjeb, bħalissa ħafna Chelsea li nżomm magħhom minn kelli 8 snin, għatma rebħu xej, u dak huwa supporter ta' veru, mhux bħal supporters li jkunu jżommu ma' timijiet li dejjem jirbħu. Fimtek, li jimni xwet minn dawk, le, supporter ta' mela, Ġino, grazzi. Prosit ħafna sa' program fuq radio wkoll, ħadd pjaċir. Ejva. U anki tisma' kummenti tal-bidu inti. Bis-sens, vera, bis-sens. Ħanibqu għaw, ma nafx nix reklami jew le. Mela tridx infakruhom li hemm edizzjoni speċjali ta' mas-suffara lejlet il-miliet. Iwa, me reklama dejjem fuq radio mill-edizzjoni speċjali għal-miliet, ovvijament, għadha ħafna sen. Ġin, ħanibqu għaw, għaxan Toto u Afrika, bonġu għan, u bonġu familja.